aħna gvern li emminna u niqpaw nemnu fil-kapaċità taż-żgħażagħ Maltin, tal-ġenerazzjoni żagħżugħa ta' pajjiżna. U nemnu li jekk nagħtu il-massimu tal-għodda, tal-istruttura għat-tagħlim liż-żgħażagħ tagħna, iż-żgħażagħ tagħna jistgħu jirnexxu il-kol. Bħala faċilitajiet komdi ħafna nistgħu fejn niddevertu nistgħu nużaw faċilitajiet li nkunu komdi fl-istudji tagħna. Anke bħala daw tal-isports fejn qabel ma konniex issa l-faċilitajiet nistgħu ngħaddu l-ħin tagħna liberu fit-tema sportiva wkoll. Għandna ambjent sabiħ fejn nistgħu nistudjaw libraries ġodda, labs ġodda, equipment ġdid. Jienek ħafna anke fl-istudji tiegħek biex tipperformi aħjar ix-xogħol. Hemm affarijiet sbieħ u affarijiet ġodda anke sa ġim jew hekk li mhumiex mill-affarijiet edukattivi tant tkun taf iktar tmur għal qalbek għal ħaġa li tagħmel. Inti barra li tistudja u tagħmel affarijiet oħrajn li jogħġbok għax barra minn hekk l-edukazzjoni mhux biss studji u Le tajb ħafna, speċjalment jiena nistudja affarijiet fuq xjenza u hekk, għandna biology labs il-ġodda, għalija ta' użu kbir. Issa għandna wkoll grounds li nistgħu nilagħbu fil-free lessons u ngawdu xulxin nissoċjalizzaw flimkien.